L-4 wara nofsinhar tellet il-polza tan-numri li bihom it-12 żiemel ta' trot li kwalifikaw għall-finali ta' din is-sena tal-BOV ta' Tzalkbira se jkunu qed jibdew wara il-karozza ta' tluq. L-edizzjoni ta' din is-sena li se ssir il-ħadd 12 ta' April imistennija ħafna hekk kif hemm kompetizzjoni kbira mhux lanqas għas-sem ta' żewġ tiżwiemel li s'issa għadhom mhux meluba u se jiffaċċjaw lil xulxin għall-ewwel darba. Dawn huma t-Taljan ta' 7 snin DJ Spritz, rebbieħ ta' 6 ġrijiet li ġara sissa fostna, inkluż l-Ekwestri Malta tazza tal-President u l-Franċiż ta' 9 snin Hugo Duruel li ddebutta f'dan il-kampjonat u fil-ħid irnexxielu wkoll jikser ir-rekord nazzjonali fuq id-distanza ta' 2640 metru b'medja ta' waħda 12:4. Dan ma jnaqqas xejn mill-mertu tal-finalisti l-oħrajn bosta minnhom relattivament ġodda u li diġà wrew ukoll il-potenzjal tagħhom. It-tazza kbira hija l-akbar unur fit-tiġrijiet tat trot f'pajjiżna bl-ewwel edizzjoni li tmur lura għall-1934. Pas-soltu l-programm tat-tiġrijiet se jkun imżewwaq bi spettaklu mirat għall-familja kollha fosthom bil-preżenza tal-grupp Taljan tal-Bnadar Leoni Reali. Preżenti għat-tuħ tal-Polozz kien hemm il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Equidrome Matthew Brinkat, il-Viċi Chairman tal-Malta Racing Club Anthony De Manuele, il-Chairman ta' Equestri Malta Dean Healy, kif ukoll Charles Azzopardi fisem il-Bank of Valletta li qed jerġa' jġedded is-sosten tiegħu lill-avveniment għal 3 snin oħra, flimkien mas-sidien u l-ġerreja parteċipanti. Mal-mikrofonu ta' Wan, ir-rappreżentant tal-Bank of Valletta stqar li l-bank qis li t-tazza l-kbira għandha tkun parti mill-kalendarju sportiv tiegħu. Din hija avveniment importanti għall klabb tat-tiġrijiet hawnhekk ta' żwiemel ġewwa l-Marsa. Però daqstant ieħor hija importanti fil-kalendarju tal-Bank of Valletta fejn jidħlu f'attivitajiet sportivi. Il-bank illum il-ġurnata huwa assoċjat ma' diversi temi ta' sport. U anka din it-tazza hija meqjusa li hija importanti ħafna għalina u għalhekk ħassejna li aħna inġeddu narġgħu 3 snin li ġejjin l-assoċjazzjoni tal-bank mal-Marsa. Waqt konferenza tħabbar ukoll il-premju totali għal din is-sena se jkun l-akbar wieħed sissa 10,000 euro bir-rebbieħ jieħu 5,500 waqt li jitqasmu trofew lill-ewwel 5 postijiet.